Jurgen Fenek għadu qed jittama li jingħata l-maħfra presidenzjali iżda jekk din ma sseħħx l-avukati tiegħu se jkunu qed iresqu talba li hu jikkopera bl-iskop li jkollu tnaqqis fis-sentenza. Din it-talba twasslet biex Jurgen Fenek jammetti li hu ħati kif ġie rrapportat mill-Gazzetta Malta Independent on Sunday. Li l-avukati ta' Fenek jippatteġġjaw fuq il-pjena mistennija ssir fil-ġimgħat li ġejjin. Fl-aħħar ta' Novembru l-avukati ta' Fenek kienu talbu lil qorti biex tiddekjara d-deċiżjoni tal-Kabinett li maċċettawx il-maħfra presidenzjali bħala illegali. Il-każ għadu għaddej fil-qorti. Sorsi qalu l-Gazzetta li il-maħfra presidenzjali ma natax lil Fenek hekk kif il-verżjoni tiegħu ta' kif ġraw l-affarijiet mhux dejjem qablu ma' verżjonijiet passati tiegħu stess. Sorsi oħrajn qalu li minkejja li l-verżjoni ta' Fenek kienet inkonsistenti, il-fatt li fis-sitwazzjoni hemm il-korruzzjoni u ħasil tal-flus kapaċi twassal biex Fenek xorta waħda ma jieħux il-maħfra presidenzjali. Hekk kif Muscat ħadem qrib ma' Keith Schembri, dan iwassal biex Muscat ma jaċċettax il-maħfra presidenzjali biex jipproteġi lil dawk li żjed qrib tiegħu. Fil-fatt, Fenek kien qal li jekk jingħata l-maħfra presidenzjali u kellu informazzjoni fuq l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri. Fenek saħaq li hu għandu dritt li jinstemma b'mod ġust u l-bot mill-intħil politiku u qal ukoll li Schembri prova jwaqqaf lil Fenek milli jixed kontrih permezz ta' persuna terza. Jurgen Fenek kien saħansitra talab lill-President ta' Malta George Vella biex jitih il-maħfra presidenzjali, iżda l-uffiċċju tiegħu qatt ma ħareġ tweġiba. Madankollu, esperti legali saħħu li l-President ta' Malta ma jistax jagħti l-maħfra b'mod dirett. Intant l-istess gazzetta konfermat li servizzi lokali kapaċi jsibu l-mowbajl mitluf ta' Keith Schembri, dan biex fl-aħħar mill-aħħar ikun qed jgħin lill-pulizija biex isibuh u jkomplu f'xogħolhom. Waqt kawża fil-qorti ħareġ li Schembri irrifjuta li jagħti lill-pulizija l-password tiegħu ta' iCloud li ma' informazzjoni kapaċi twassal biex ikollhom l-aċċess għad-dejta tal-mowbajl.